Festivals Malta nediet uffiċjalment il-programm kulturali għall-avvenimenti tagħha l-2024 li inkludi total ta' 12 il-festival differenti matul is-sena sieħa. Fost dawn hemm il-Valletta Borek Festival, il-Karnival, Mużika u Notte Bjanka. F'konferenza l-aħbarijiet iċ-Chairman ta' Festivals Malta, Aron Zara, tkellem dwar is-suċċess li kellha din l-aġenzija tul din is-sena. Qegħdin nersqu lejn tmiem ta' sena oħra, is-sena 2023, li niddiskrivija bħala sena ta' suċċess fl-avvenimenti kollha li Festivals Malta organizzat matul din is-sena. Mhux biss għaliex irnexxiela tattira udjenzi kbar, imma anka f'dak li huwa amministrattiv. Minħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' din l-aġenzija Franz Aġus sostna il-festivals li jsiru minn din l-aġenzija jiċċelebraw il-wirt rik ta' pajjiżna waqt li joħolqu esperjenzi ġodda għall-udjenzi. Matul is-sena li ġejja, propju fil-2024, Festivals Malta għandha preparat programm ieħor vast u sabiħ u innovattiv li se jkun qiegħed jibda permezz tal-Barok Festival li jibda f'Jannar.